Inselmilkom nilqakom għall-ikla tajba u l-lum l-ikla tajba deċidejt li nagħmilha ma' ħabiba antika tiegħi Marilena Gawċi, kif inti? Tajba, grazzi, grazzi tal-istedina. Grazzi lilek, kemm għandek hekk l-istil ta' xarek kollox, anke l-istil tal-ilbis, imma hekk vera nirreċiproka. Grazzi ħafna. Grazzi. Għandi din hija intervista però forma ta' logħba. Għandi l-menju tal-aroma nippreżentalek il-menju biex tażel starter, main course u deżerta. Mbagħad għandi setta mistoqsijiet għalik trid tirrispondihom kollha x'inkella nnaqqas xi ħaġa. Okej. Mela, nażel issa starter. Nażel l-ewwel platt. Mela, fresh soup of the day. Alright, tajjeb. Il-platt prinċipali x'se tikol Marilena? Fresh fillet of salmon. Tajjeb, healthy. Sissa tnejn. Deżerta. Lemon sorbet. Alright, good, okay. Tajjeb, tajjeb. Għax issa s-sajf biħal-mana. Mela. Falissa s-sajf, kulħadd jibda joqgħod daqsxejn iktar attent, ovvjament, minħabba da żmien nibdew nqaċċtu daqsxejn iktar. B'moderazzjoni imma. Xekku, mela. Imma fuq il-baħar ifhem nqaċċtu rridu. Għandi ammont ta' ħin għandi 5 minuti li telqu issa għandi setta mistoqsijiet. U l-ewwel mistoqsija hija inti lek fix-xena tat-televiżjoni lek tkanta minn kont għadek żgħir, ġifieri tal-ispettaturi jafuk tifla prattikament. Kif tara bħala vantaġġ jew żvantaġġ dik li kbirtu għadek ovvjament fit-televiżjoni? Jiena naħseb fiha żewġ affarijiet, kemm vantaġġ kemm żvantaġġ, kif fih kollox. Il-vantaġġ li fiha illi inti tkun bnejt ċertu nies illi jemmnu ċertu followers. Eżatt, fit-talent tiegħek. U jekk jaraw illi inti bqaj dejjem sqajk mal-art, tibqa' homely, daw vera ħajsiru iħobbuk u jħobbu il-mużika tiegħek u t-talent tiegħek. Allura dak huwa support kbir u vantaġġ. L-iżvantaġġ forsi li Hemm forsi jibqa' jarak jgħidu ta' tifla. Prosit. Faċli jibqgħu jarak Marilena iż-żgħira, diffiċli biex jgħidu forsi issa għandha 25 sena qed issir mara, allura forsi dik it-tranzizzjoni ma tkunx daqshekk faċli, imma l-bqija nirringrazzja l-bambini li minn ta' żgħira kont fil-mużika għaliex għenitni ħafna wkoll neleb diffikultajiet fil-ħajja. Tajjeb, naqbel miegħek. Inti ilek ġo relazzjoni għal 5 snin issa? Kważi. 5 snin. Iż-żwieġ jagħtek fil-ħsibijiet tagħkom tiegħek u ta' Janis? Ifhem, iż-żwieġ ikun hemmhekk, però qabel ma naslu għalih irridu nkunu naħseb maturi biżżejjed u nkomplu nagħmlu tnejn li aħna għandna l-istudji tagħna, ġifieri nixtiequ nistabbilixxu ruħna. Tkellimtu ġifieri fuq għal ħaġa. Ġieli tkellimtu. Ġieli tissemma u l-ħaġa ma naħseb jieħu qata meta. Inti semmi għal-ewwel. Imma ma ntix torti fuq qata għax. Ikollu mara bħalek. Nimmaġinak il-lilek bil-libsa l-bajda, U anka jien nimmaġinani. U żgur. ċaġa sabiħa ħafna, u s-sagrament ta' żwieġ huwa ċaġa sabiħa immens. Ġifieri l-qoddim jekk il-bambin irid tixtieq. Nixtieq ħafna. Inti tħobb ħafna l-volontarjat. Iva. Iktar mill-li tħobb il-volontarjat, inti huwa parti minn ħajtek, qiegħed fir-rutina tiegħek. Bħal meta tmur ix-xogħol. l-exercise. Dak huwa l-volontarjat huwa ħdejju, jgħid magħhom. Importanti. Jiena nemmen li waħda mill-affarijiet ħafna importanti biex bniedem ikun ferħan u san fil-ħajja tiegħu hija li jagħmel xi ħaġa l ħaddieħor mingħajr ma jistenna xi ħaġa lura. U l-volontarjat kienet dik il-ħaġa li tatni l-opportunità. Tatni xi ħaġa lura fis-sens ta' sodisfazzjoni kbir. Jiġifieri l-aktar ħaġa l-qalbi li għandi l-volontarjat huwa Dr. Clown, bla dubju, hemm clowns oħrajn qegħdin madwar 28 u għandna recruit ieħor ta' clowns illi huma nies tal-ġenn u hija familja fiha nfisha fiha d-diffikultajiet tagħha wkoll iżda fl-aħħar mill-aħħar fiha s-sabiħ tagħha. Għamilt ukoll xogħol volontarjaw ieħor Malta Community Chest Fund, Inspire, imma Dr. Clown jibqa' għall-qalbi tiegħek. Jiena tkellimt ma' nies viċin tiegħek u qalu li inti tistudja kemm tistudja qatt mhu biżejjed inti tħobb tistudja. Di min qalilek. Ġifieri, orrejt l-istudju importanti, l-iskola, però inti ma tajx pereżempju orrejt issa għamilt għaddejt u lesta, irrid qatt minn lesta fl-istudju. Dejjem tivvinta xi ħaġa oħra. U bħalissa nagħmel il-masters ma' ħbib tiegħi wkoll qed jagħmlu l-masters u ħafna oħrajn. Nixtieq nawgura lil kulħadd u tgħid issa list il-masters u daqstek. U
Ummet moħħok jibda jberren tit nagħmel PhD jew tit nagħmel xi ħaġa oħra. U inti taħdem ukoll ġewwa l-Università. Ġewwa l-Università. Allura inħossni għandi dmir li nkompli nistudja u nitgħallem. Fl-istess ħin sektarja daqsxejn ukoll għax l-Università. Fajtek fl-istudju fil-verità. Hemm min jieħu break ta' sena jew ta' sentej u jkompli, inti qatt ma waqaf. Sissa. Nammirak, Le, ifhem ħanilek, jiena nammira wkoll il-dawk ta' madwari għax jgħinuni ħafna. Il-talim sabiħ għax hija l-unika ħaġa li xi ħadd ma jistax joħodlok. Vera? U inti fl-ekonomija, fl-ambitu tal-ekonomija, però bħala mara tħossok ekonomika. Iva ta' li minix ekonomika f'ħaġa waħda, mhux fil-makeup u hekk, imma fil-creams. Ġifieri jinnaf, aromatherapy, kull fl-ixkun li nara rrid nixtrih. Però ir-relazzjoni tiegħi ma' Jan għal-mitni ma jistax ikun. Ġifieri ġieli ċempilli li fejn qiegħda ngħidlu għax tant ġo health shop. Joħqataw. Li sakemm toħroġ mhux ħanaqta' u jkolli noħroġ u għandu raġun. Jibqa' fuq il-linja. Iva, ma jistax ikun kull żejt li nara nixtri. Imma hija le naf inkun ekonomika. Jan huwa tewmi. Ekku. Issa għandi kurżità. Da tewmi u dan insertaw identical. Iwa. Mhux hekk. Imma inti l-ħuħ tiffanzi jaħmela, jekk eżatt bħalu mhux hekk. Imma differenti. Għax niġib linku jiġġosmar. Għax di xi ħaġa speċi ta' inti hemm bħal boyfriend tiegħek hemm ieħor. Imma le, bħal boyfriend tiegħi m'hemmx. Uniku. Ekku. Le, fis-sens illi l-Andreas illum il-ġurnata jisu bħala ħija. Plus illi huma l-kemm identical, one tant kemm tidrom li tarhom differenti. U t-tina ħaġa. Inti tarafhom mal-ewwel. Mill-ewwel, bħal ma tarafhom il-mama tagħhom, in-nies tagħhom, u l-arusa ta' Andreas illum il-ġurnata. Imma wkoll Janis jisni naraħ il-kbir u Andreas iż-żgħir. Allura nħares li huwa fil-verità minn twilet l-ewwel. Iva, Janis il-kbir, suppost, għax Janis twilet l-aħħar. Eżatt, allura Janis il-kbir. U ankuma fl-irwol tagħhom naraħ li Janis huwa il-big brother. Jieħu ħsieb il-ħuħ. Iva, ta' li kulħadd propjament. Jiġifieri dik hija kwalità sabiħa ħafna wkoll. Tajjeb. Irrispondejt ma kellix dubju li ħadd irrispondi l-mistoqsijiet kollha, ta' rispondejthom kollha. Il-ħin miegħek vera skada malajr il-ħin. Grazzi għax ankom Vera skada malajr. Nixtieq nawguralek minn qalbi fil-ħajja personali tiegħek. U anke f'dik professjonali kemm ovvjament tal-istudju, tax-xogħol tiegħek u anke fil-kant. Nħu għostek meta narak tkanta fil-festivals u hekk. Grazzi. Nittama li narawk. Iva, jekk il-bambin irid. Palissa din naħdmu fuq materjal ukoll hemm flimkien ma' Elton Zarb u Gideon Loud. Nsellimlu lil-Elton. Mort ukoll l-istudio tiegħu. Meravilja. Kontenta ħafna għaliex għandi l-grazzja li naħdem ma' nies li huma verament bravi. Grazzi, salli ħafna l-mamma għal-ħu karrodni. Karrodni, dak li mqareb. Ejja, milix rajtu, ma salli li għalih xorta. Lilkom nadilkom biex tibqaw maħna, għalix għanna ħafna iktar affarijiet waqt sibtek tal-lum u mux tamil titilfom, ibqaw maħna.